Litra l-Lut kapitlu 3, ħanqraw il-kapitlu sħiħ. Kapitlu pjuttost ta' twissija il-għaliex dawn l-awtur li kitab il-dawn in-nies oriġinarjament kienu xi wħud minnhom għall-inqas kienu qegħdin jaħsbuha ikomplux fil-fidi Kristjana, kienu qed jiġu persegwitati, kellhom id-dubji tagħhom. Tajjeb, u allura l-awtur qiegħed iħeġġiġhom u anke jwissihom. Lut 3. Għalhekk ħuta qaddisa, intom li għandkom sem fis-sejħa tas-sema. Aħsbu fuq l-apostlu u l-qassis il-kbir tal-istqarrija tal-fidi tagħna Kristu Ġesu, li kien fidil ma' dak li għamlu, bħalma kien ukoll Mosè fidil f'daru kollha. Għax dal-bniedem kien magħdud li jistħoqlu aktar glorja minn Mosè. Daqskemm dak li bena d-dar għandu iżjed ġieħ mid-dar. Għax kull dar mibnija minn xi bniedem, imma dak li jibni kollox u Alla. U Mosè tassew kien fidil f'daru kollha bħala għaddej, bħala xhieda ta' dak il-ħwejjeġ li kellhom jingħadu wara. Imma Kristu hu bħala iben fuq daru stess. U daru aħna jekk inżommu sħiħ il-fiduċja u l-ferħ tat-tama qawwija sal-aħħar. Għalhekk bħalma jgħid l-Ispiritu Santu jekk illum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħalma ġara fl-irvell f'jum it-tiġrib fid-deżert. Meta missirijietna ġarbuni u pruvawni u raw l-emejjel tiegħi tul 40 sena. Għalhekk kont imgħaddab għal dak in-nisa l-wed dejjem jiżbaljaw f'qalbhom u ma għarfux traqati. Għalhekk ħlift fadbi ma jitlux fil-mistrieħ tiegħi. Araw ħuti li ma jkunx hemm f'xi ħadd minnkom qalb ħażina li ma temminx billi titbiet minn Alla l-ħaj. Iżda ħeġġu l-xulxin kuljum sakemm għadkom tgħidu illum biex ħadd minnkom ma jitwebbes permezz tal-qerq tad-dnub. Għax aħna sirna sħab Kristu jew għandna sehem minn Kristu jekk inżommu sħiħ sal-aħħar il-fiduċja li kellna fil-bidu. Meta qal jekk tisimgħu leħnu llum la twebsux qalbkom bħal fl-irvell, għax min huma dawk li wara li semgħu irvellaw, mhux dawk kollha li ħarġu mill-Eġittu mmexxija minn Mosè? U għal min għadab tul 40 sena, mhux għal dawk li dimbu li l-itzma mejta tagħhom waqgħu fid-deżert? U lil min ħalef li ma jitlux fil-mistrieħ tiegħu, ħlief lil dawk li ma rridux jemmnu. Hekk naraw li ma setgħux jitlu għax ma jemmnux. Amen. Aħna l-Malti meta nagħmlu xi ħaġa mbażura, xi ħaġa li mhijiex aċċettabbli, ngħidu dik għamilha nofs leħja, ħalliha nofs leħja. U l-istampa fuq qudiemna ġifieri jekk għandek xi ħadd bil-baffi u beda jqaxxel leħja u hemm xi ħaġa redikola, xi ħaġa komika, xi ħaġa wkoll li m'għandix tkun mhux vera. Illum ħankellimkom fuq konverżjonijiet nofs leħja. Meta nies jidru li konvertew, però fir-realtà ma jkunux ikkonvertaw. U taħsbux li din hija xi ħaġa reali, xi ħaġa attwali li tista' faċilment qed tiġri fostna, illi xogħod minnha qed jassumu li ikkonvertew però fir-realtà għadhom ma kkonvertewx. U allura li għandi x'ngħidilkom se ngħaddihulkom b'sens pastorali li nixtieq il-ġid tagħkom. Ma nixtieqhomx illi tiġu hawnhekk tidentifikaw lil konfuskom ma' dil-Knisja, tassumu li intom Kristjani, però konverżjoni vera tkun għadha ma seħħitx fil-ħajja tagħkom. Infatti l-Iskrittura regolarment twissi u tiftilna għajnejna illi ma mmorrux nagħmluha fatta meta fir-realtà għadna maħniex ċittadini tas-saltna ras mewwiet. Xi ħaġa li tiġri u ma nix nassumu illi ma jiena
nasab aħjar nisimgħu u naraw u ngħaddu lil nfusna biex naraw jekk aħna aħniex kwalifikati biex onestament ngħidu quddiem Alla jiena naf x'nemmen, naf il-min emmint, naf li jiena mwieled mill-Ispiritu Santu, u naf li jiena qiegħed inkun qed insir aktar u aktar dixxiplu ta' Sidna Ġesu Kristu. Fl-ittra l-Lut, il-kapitlu li qrajna fatti il-twissija tinsab hawnhekk fejdilna illi id-dar ta' Kristu hija aħna, il-fidili, aħna li nemmnu tajjeb, jekk inżommu sħiħ il-fiduċja u l-ferħ tat-tama qawwijin sal-aħħar. Ġifieri sal-aħħar nifs ta' ħajjitna. Alla qed jippretendi minna illi nibqgħu nżommu sħiħ, nibqgħu nipperseveraw, nibqgħu sodi f'dik it-tama qawwija li hu tagħna fil-bidu. Meta l-ewwel darba smajna l-Evanġel u rrispondejna għalih, tajjeb, aħna fraħna il għaliex iva rajna fi Kristu Ġesu il-konfidenza kollha tagħna. Alla għallimna illi ma niftaħrux bina nfusna, ma niftaħru biss bis-salib ta' Kristu li bħid-dinja hija msalba għalija u jien għad-dinja. Dik hija l-ewwel twissija. Jerġa' mbagħad vers 12 jgħidilna araw ħuti illi ma jkunx hemm f'xi ħadd minnkom qalb ħażina li ma temminx billi titbiet minn Alla l-ħaj. Ġifieri jindirizza l-kongregazzjoni sħiħa, il-komunità sħiħa hawnhekk. U qed iwissihom jgħidulhom isma' hemm ċans illi fostkom ikun hemm individwi illi għandhom qalb ħażina li ma temminx. U mhux dejjem faċilment inaraf. Il-għaliex jekk nistgħu nsemmu lil Ġuda l-Iskarjota magħżul bħala wieħed mill-Apostli, Ġesu kien jaf ovvjament illi wieħed minnhom huwa xitan. Mhux jien għażiltkom 12 u wieħed minnkom mhux darbek qalilhom. Però Ġuda ma kienx jinaraf minn sħabu. Kien jitlob bħalhom, ixandar Evanġelu bħalhom, jagħmel mirakli bħalhom. Tajjeb, sakemm finalment imbagħad inkixef bħala bin it-telfin. Ma rridux naħsbu illi wieħed jista' jkun Kristjan, isir Kristjan u mbagħad jitlef is-salvazzjoni. Din li jitlef is-salvazzjoni, is-salvazzjoni fedejn Kristu. U hu responsabbli li jżommna salvati. Hu s-Salvatur. U allura tgħid titlef is-salvazzjoni ġifieri qed tgħid li darba kont salvat, kont maħfur u issa m'għadekx. Il-Bibja tirraġuna mod ieħor. Il-Bibja tgħid illi wieħed jista' jirreċta jew jagħmilha jew jaħseb jew jassumi illi huwa Kristjan meta fir-realtà ma jkunx. U dana ħafna drabi jista' jmut f'dak l-istat ta' ngann li mqarraq bih innifsu u miet f'dik il-qagħda. Imma ħafna drabi jinkixfu dan nies. U Ġwanni infatti jgħidilna dawn in-nies ħarġu minn magħna, però ma kinux minn tagħna. Ma kinux fir-realtà Kristjana, x'kieku kienu minn tagħna kienu jibqgħu magħna. Ma dawn ħarġu biex bekk ikun magħruf illi ma kinux minn tagħna. Xi ħaġa ilha tiġri ġifieri minn żmien l-Apostli għadha tiġri sal-lum. U naħseb jiena qudiemkom jiġu individwi iva illi darba kienu identifikati fi Knisja Evanġelika, però llum marru lura fid-dinja, tilfu kull interess, u saħansitra wkoll għandi wieħed moħħi bħalissa illi iduru kontra l-fidi Kristjana u jipprova jagħmlu l-ħsara lill-kawża ta' Kristu. Kif wissa Pietru il-kelb idur lura għal vomtu tiegħu stess. Jew il-ħanżira maħsula terġa' lura biex titmiegħek fit-tajn. Ġifieri nies illi wara li jkunu għarfu l-verità minn għalihom ħadnuha dik il-verità, minn għalihom ħadnuha, però b'xi mod jew jinkixef illi l-fidi tagħhom ma kienet ġenwina. U dak li se naraw illum, se naraw kif bħalma ġralhom il-Lut meta ħarġu mill-Eġittu. Ġens ta' miljun, 2 miljun ruħ, kollha ħarġu mill-Eġittu, kollha kienu privileġġjati, kollha ma baqgħux il-sira ta' Farawn,
u ħarġu u raw il-mirakli stupendi ta' Mosè li għamel qabel ma ħarġu fid-deżert ukoll provdilhom l-ilma l-manna, eccetera. Però fl-aħħar jgħidlek hawnhekk li dawn ma daħlux fl-Art Imwiegħda. Ħadd minnhom ma daħal fl-Art Imwiegħda li f'tnejn. Żewġ individwi biss, Kaleb u Ġoswa. Għaliex? Hekk naraw li ma setgħux jitlu għax ma jemnux. Fl-apparenza dawn in-nies identifikaw ruhom mal-kawża tAlla. Raw l-emejjel stupendi tiegħu, kienu privileġġjati, però finalment ma daħlux illa għaliex m'hemmnux. Allura meta nitkellmu dwar konverżjoni tista' tkun ġenwina, ix-xogħol tal-Ispiritu Santu fina, jew tista' tkun nofs leħja. Allura inkompluta, inaċċettabbli. Forse nistgħu nimpressjonaw il-nies bħalna, però Alla ma jitmasħar bih ħadd. Ma nistgħux ngħaddu żmien b'Alla. Alla huwa omnixjenti, jaf il-qlub tagħna, jaf l-intenzjonijiet ta' moħħna, u allura iva fil-ġudizzju. Dak li verament jappartienu għal Kristu ħajarafhom. U se jgħidulhom idħlu fis-saltna tiegħi mħejja għalikom minn qabel it-tissis tad-dinja. Però dawk li huma ipokriti jew injuranti jew li kienu traskurati dwar il-ġid ta' ruħhom ovvjament jibqgħu barra. Il-bniedem jista' jasab biex ikun imtaqqal b'sens ta' dnub u ħoss il-ħtija ta' dnub tiegħu. U jkun jaf li mhuwiex sewwa Alla, però qatt ma jkun riġenerat mill-Ispiritu Santu, qatt ma jkun mwieled minn fuq, qatt ma tkun ingħatatlu dik il-ħajja spiritwali ġdida illi Ġesu qal jekk wieħed ma jitwelidx mill-ilma u mill-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna tAlla. Ma jistax jaraha, ma jistax jirrikonoxxiha, imma inqas u inqas ma jistax jidħol fiha. Irridu narfu il-ġenwin li huwa l-ħidma tAlla fina u il-falz, il-counterfeit, il-bniedem sikwit jaqa biex jaċċetta xi ħaġa substandard. Xi ħaġa li tidher tajba però għal Alla hija inferjuri u allura mhijiex aċċettabbli. Iftakru li s-salvazzjoni hija mogħtija lilna bil-grazzja tAlla. Bil-grazzja tAlla. U allura meta naraw il-nies li forsi jibdew u mbagħad jitfixklu, jitilqu, il-Bibja tgħidilna tiskandalizzaw xruħkom u m'għandniex għalfejn nkunu sorpriżi, għaliex dawn l-affarijiet jiġru. U jiġru għal diversi raġunijiet. Ħansemmilkom 6. 6 raġunijiet għala konverżjoni tibqa' konverżjoni nofs leħja. Konverżjoni allura li finalment mi konverżjoni xejn. Tajjeb, l-ewwel ħaġa. Idu niftakru illi x-xitan u l-anġli ħżina tiegħu jaraw kif ifixklu u jħawdu u jagħmu l-imħuħ tan-nies. Allura ħafna nies illi jkunu semgħu l-Vanġel u anke fehmuh minħabba t-tfixkil sataniku jistqarru l-verità, però fir-realtà ma jkunux ħabbewa tant li jirċevuha personalment f'qalbhom. Għandna każ klassiku, każ drammatiku wkoll meta l-Apostlu Pawlu u sieħbu Barnaba niżlu Ċipru u waslu Pafos u kien hemm il-prokonslu Serġu Pawlu u dan xtaq jisma' l-Vanġelu minn għandhom, kien bniedem għawek jidinna Luqa kien bniedem intelligenti u rrid jisma' l-Evanġelju. Xtaq jisma' l-kelma tAlla Atti 13 vers 8. Imma Elimas is-saħħar dan li kien miegħu mal-prokonslu. Elimas is-saħħar kien qiegħed iżommilhom, qiegħed ifixkilhom milli x'għandru l-kelma. Billi kien ifittex idawwar lill-prokonslu mill-fidi. Imbagħad Sawl mimli bl-Ispiritu Santu tafajneħ fuq Elimas u qallu ja mimli b'kull erq u b'kull ħsara, ja bin ix-xitan, ja għadu ta' kull ħaq.
ma trix diskot tawweġ it-traqat sewwa tal-mulej. Pawlu għaraf illi f'dak it-tfixkil ta' Elimas li kien qed jipprova jipperswadi lil prokonslu tismagħhomx u ħallihom u m'għandekx tridhom u dal-affarijiet kollha. Pawlu għaraf f'dik il-tentattiv ta' Elimas l-attività ta' Satana. Issa jaħlu bin ix-xitan. Bin ix-xitan. U jekk tridu jerġa' aktar sempliċi, aktar diretta, Ġesu meta qal il-parabola taż-żerrija li tinserta taqa' f'partijiet diversi tal-għalqa, mhux biss fuq il-ħamrija tajba, ma fix-xew, fuq il-blat, mal-passaġġ. ċertu żerrija minnhom f'Mark 4 vers 15 jgħidilna hekk ara. Dawn huma dawk ta' mal-ġenb tat-triq fejn il-kelma hija miżruha. Iżda meta semgħu minnu fih jiġi Satana u jieħu l-kelma li nżerat f'qalbhom. Din l-ewwel raġuni għala jkun hemm konverżjoni t'nofs leħja. Il għaliex il-kelma tinżera, il-bniedem qed jismagħha, il-bniedem anke qed jilqaħħa u forsi anke qed jara tama ġdida għalih, qiegħed jieħu pjaċir biha, però Ġesu jgħid hawnhekk jiġi Satana u jieħu l-kelma li nżerat f'qalbhom. Jisraqilhom. Għaliex jisraqilhom? X'qawwa għandu x-xitan biex jisraqilhom? Il għaliex dawn in-nies jibqgħu ma jaġixxux fuqha. Jibqgħu ma jħaddmuhiex dik il-kelma. Jirċevuha bħala teorija, jirċevuha bħala storja, u iva l-Vanġelu huwa storja għax huwa r-rakkont tal-ħidma tal-Alla favur tagħna, però jibqgħu ma jieħdu ebda azzjoni. Jibqgħu ma jieħdu ebda azzjoni. U allura x-xitan hemmhekk jaħtaf l-opportunità u jisraqilhom il-kelma li huma jkunu rċevew. Dik l-ewwel raġuni. It-tieni raġuni għala jkun hemm konverżjoni t'nofs leħja hija din. Ħtija tal-Knisja. Il-Knisja meta tevanġelizza ħafna drabi, jew ħanejdu hekk xi drabi, tevanġelizza ħażin. Tevanġelizza b'mod fjak, b'mod inadekwat, u allura ir-riżultati ma jkunux sodisfaċenti. Illum irridu bħalma għandna l-kafe instant, bħalma għandna il-tibgħat ittra, jiena iftakar ittra tittoqgħod tagħmilha l-envelope u bil-bolla u tmur timposta u mbagħad dak li kun jirċevi wara ġimma mbagħad ġimma oħra biex tasallek l-ittra lura. Illum f'sekonda l-ittra taret. Waslet. Kollox irridu mal-ħaġrattajn. Kollox irridu issa u minnu fih. Il-Vanġelu l-Knisja llum, mhux qed ngħid għal kulħadd, imma bosta drabi l-Knisja ġabitu tant sempliċi, ġabitu tant ċkejken illi kapaċi tgħaddih lil xi ħadd fit-30 sekonda. U ġġelu jitlob talba u tajlu minn inti sta salvat. Dak huwa evanġeliżmu żbaljat u evanġeliżmu dejjaq illi ma jiswa lil ħadd. Anzi, jekk qed jagħti tama falsa dak li jkun. Dak li jkun jekk mela sema' l-Vanġelu f'sekonda u talab talba f'sekonda u jaħseb li huwa sewwa Kristjan, x'taħsbu intom li dan se jissopravivi? Meta jiġu l-provi, meta jiġu t-tentazzjonijiet? Ħajja. Għaliex? Għax ovvjament qatt ma kien Kristjan. Ja konverżjoni nofs leħja. Fuq tajl imma meta il-gwardjan tal-ħabs il-Pawlu saqsih x'għandi nagħmel biex nkun salvat. Pawlu ma għadx tawwara miegħu x'qallu, ta' fuq blamment, emmen fil-Mur Ġesu Kristu u tkun salvat intu darek. Hija imma l-vers ta' wara qrajtu. Meta Pawlu Barnaba għalulu l-kelma tal-mulej lilu l-daru kollha. Pawlu wieġbu fil-qosor dak il-ħin meta kien fid-disprament ħajasa biex jagħmel suwiċidju bis-sejf fidejh. Pawlu wieġbu fil-qosor dak il-ħin. Imma minnu fih wara baqa' jispjegalu l-Vanġelu. X'jiġifieri temmen? X'qed jistenalla minnek meta tgħid temmen tafda fi Kristu? U min hu Ġesu Kristu? U x'għamel għalina? U għaliex insejħulu l-kurjos, is-sit.
Meta tgħid temmen fih, dal-affarijiet kollha. Meta aħna naġlu fl-evanġeliżmu, tajjeb dak li jkun ħalli niddikjaraw Kristjan, ovvjament dawn ma jkunux Kristjan u laqqas isiru Kristjani wara, u allura l-konverżjoni tkun inadekwata. L-istess ħaġa wkoll il-Knisja meta tuża ċerta tricks, gimmicks, sejħilhom li trid. Alla jistenna minna illi meta ħna nilħqu lin-nies bil-Vanġelu nużaw kull onestà u kull trasparenza magħhom. Ma naħbulhom xejn, imma inkellmuhom b'dipendenza fuq l-Ispiritu Santu illi hu jaħdem u jikkonvinċi l-qalb ta' dak li jkun. Pawlu jgħid il-Korintin jfakkarhom jgħidilhom jiena meta ġejt għandkom ma ġejtx bi kliem għoli jew ta' erf biex nħabbrilkom ix-xhieda tal-Alla. Għax jien kont għamilt il-ħsieb li ma nkunx naf fostkom ħlief il-Ġesu Kristu u lilu msallab. Pawlu qal jiena ġejt nippriedka għandkom l-iskandlu tas-salib. Ġejt inġibilkom l-aħbar it-tajba dwar Ġesu Kristu u jien kont magħkom fid-djufija u biża' u bitrejt kbir. Araw x'istqarrija qed jagħmel l-Apostlu Pawlu qed jgħid li jiena personalment dajjef. Illum x'nagħmlu? Illum irridu nuru lil kulħadd kemm aħna qawwin, kemm aħna b'saħħitna, kemm aħna potenti. Illi ma nimordux, illi għandna ħajjitna suċċess, illi tal-affarijiet kollha, dak huwa kollu erb. U meta lin-nies intom din l-impressjoni, ovvjament il-konverżjoni se tkun waħda inaċċettabbli. Pawlu jgħid kliemu xandir ma kienx bil-kliem li jiġbed ta' erf fil-bniedem, imma f'wiri tal-Ispirtu tal-qawwa. Pawlu kien totalment jiddependi fuq l-Ispiritu Santu li jġib dik il-konvinzjoni tad-dnub meta jrid u kif iridu. U f'min iridu. U allura irridu nkunu onesti, irridu nkunu sinċiri man-nies, ngħidulhom il-Vanġelu kif inhu mingħajr ma nsebħuh, mingħajr ma nilwuh, mingħajr ma nibdluh, kif inhu, kif naqrawh fit-Testament il-ġdid. Pawlu ifakkar lit-Tessalonikin jgħidilhom illi aħna konna imħollijin minn Alla biex nkunu ftati bl-Evanġelju. U hekk nitkellmu, mhux qisna biex noġbu lill-bnedmin. Mhux biex noġbu lill-bnedmin. Nixba nara jiena nies predikaturi li għandhom knejjes kbar, enormi, ta' eluf ta' nies illi qegħdin tisma' kwalunkwe priedka tagħhom x'ikunu qegħdi jgħidulhom kemm intom nies twajba, kemm intom nies li għandkom potenzjal fikom u jeħtieġ li tiżviluppaw dak il-potenzjal bħalli kieku kollox jgħaddi. Pawlu jgħidilna illi aħna konna mħollijin bl-Evanġelju. Hekk nitkellmu ma rridux noġbu l-bnedmin, iżda rridu noġbu lill-Alla li ġarrab il-qlubna. Għax intom tafu, illi qatt ma użajna kliem ta' tmellis u lanqas ebda skuża rejba, Alla dan jiġdu. Qatt ma użajna kliem ta' tmellis. Meta nittrattaw man-nies mitlufa u bħalli kieku immelsur u we flatter them. Bħalli kieku biex infaħruhom u ngħidulhom isma' kemm tirranġa ftit u mhux ħaġa. Le, irridu nkunu onesti ma dak li jkun. Altrimenti il-konverżjonijiet tan-nies li naraw ikunu folozz, prattikament folozz, illi ma jottux. Raġuni oħra għala jkun hemm konverżjonijiet nofs leħja hija proprjament il għaliex ħafna nies jemmnu b'moħħhom biss. X'jiġifieri b'moħħhom biss? Irridu nkunu ċari hawnhekk. Ħafna nies naseb mawx Malti mill-popolazzjoni kollha Maltija, illi qatt ma sema li Ġesu twieled f'Bethlehem, illi hija ħajja impeccabbli, illi għamel mirakli, illi kien mislub fuq il-Golgota, illi kien mitfun, illi reġa' xoxta wara 3 ijiem. Hawn xi Malti ma semax dawn il-fatti storiċi dwar Ġesu huma fatti korretti, huma fatti vera. U laqgħuhom bħalma laqgħu illi f'ismi l-asseġġju l-kbir il-Gran Mastru kien La Valette
u fi żmienhom pex ġie Napoleon f'Malta u fl-1939 bdiet il-gwerra u Malta daħlet fil-gwerra. Fatti. Imma kif qegħdin jaffettwanu dal-fatti xejn affattu. Xejn. Ħafna nies jisemgħu l-Vanġelu moħħhom il-qalb tagħhom però mhix mirbuħa. U l-qalb hija l-personalità vera tiegħi, il-jien vera. Il-jien vera kif jarani Alla. Il-personalità sħiħa tagħna tibqa' lura milli tafda ġenwinament fi Kristu. Meta Pietru ċandar l-Vanġelu f'Pentekoste, Luqa jgħidilna illi n-nies li semgħu ħafna minnhom għall-inqas intifdu f'qalbhom. Kienu konvinti f'qalbhom, mhux sempliċement storja sabiħa di ta' u daqshekk. Intifdu f'qalbhom. Raw irrealizzaw illi dak li qalilhom Pietru jgħod għalihom personalment u jolqothom personalment u ma jistgħux ikomplu sejrin fl-istess vija li kienu qabel. U fatti għajlek Pietru għallhom ma issa indmu u tagħmdu fisem il-Mulej Ġesu għal ma fradnu bietkom. Hemm hija l-konverżjoni ġenwina, il-konverżjoni li tilħaq il-qalb. Bħalma Alla fil-bidu qal ħajkun id-dawl u id-dawl sar. Pawlu jgħid hekk ukoll Alla sa idda fi qlubna biex idawwalna bit-tarif ta' Kristu Ġesu. Dik hija konverżjoni vera, meta Alla idawlek, meta Alla idawrek lejh. Altrimenti, jekk ħanibqgħu nisimgħu mingħajr ma naġixxu, mingħajr ma nitlu fit-triq id-dejqa, il-konverżjoni tibqa' allura waħda inaċċettabbli. Rumani 10, skużawni, vers 9 jgħidilna jekk inti tisqar b'fommok il-Sidna Ġesu u temmen f'qalbek li Alla għajmu mill-imwiet inti salva għax bil-qalb il-bniedem jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu u bil-fomm wieħed jistqar għas-salvazzjoni. Żewġ sentenzi jirrepeti l-istess frażi bil-qalb. Bil-qalb. Orra, jeħtieġ li nisemgħu l-fatti. Jeħtieġ li taslinna l-istorja ta' Ġesu Kristu. Minu, x'ġie jagħmel f'din id-dinja, x'ġaralu, miet, reġa' xoxta, tela lura fis-smewiet. Dawn huma fatti li jeħtieġ nisimgħuhom u jeħtieġ li iva ma jkun ebda dubju dwarhom. Imma kif qed jolqtuna? Jekk hawnhekk jgħidilna li temmen f'qalbek li Alla għajmun bell-imwiet, inti salva. Temmen f'qalbek ġifieri issa mena qed ngħid li Ġesu għal irxoxtat u għas-sultan renjanti fuq l-univers kollu, fuq id-dinja, fis-smewiet u l-art, kull awtorità hija mogħtija lili kif jgħidu stess, u allura Ġesu għandu awtorità fuqi, fuq ruħi, fuq il-kuxjenza tiegħi, fuq l-azzjonijiet tiegħi, fuq id-diskors tiegħi, fuq il-mentalità tiegħi, fuq kollox li hu tiegħi. Hemmhekk iva mbagħad il-konverżjoni tkun ġenwina. Meta inti tirraġunek. Temmen f'qalbek illi Alla għajmun billi għax bil-qalb il-bniedem jemmen għal ġustifikazzjoni. Meta Alla jara li iva l-qalb hija mdawra lejh, hija mirbuħa bil-verità. Il-dik il-qalb laqat il-verità, tħobb il-verità, tittobb il-verità, tittgħix fil-modja tal-verità. Dik hija l-konverżjoni ġenwina. Altrimenti inqas minn hekk il-konverżjoni tkun sempliċement karnivalata. Raġuni oħra, għala il-konverżjonijiet sikwit ikunu nofs leħja. Għaliex ma jkunx hemm indiema. Ma jkunx hemm indiema. L-ewwel għall-inqas kont Mattew u Mark, l-ewwel kmand li Ġesu ta' meta ħareġ jipriedka kien indmu għax orbot is-saltna tal-Alla. Wallu jekk inti tixtieq li kollok sem f'dik is-saltna eterna tal-Alla, fih biberija mal-Alla, jekk inti tixtieq li tkun werriet tal-glorja tal-ġenna, trid tindem. Dak huwa l-kmand fundamentali illi Ġesu jagħti lilna l-koll. Wallu jekk inti jidirlek illi inti ikkonvertejt, illi inti sirt Kristjan, però m'hemmx indiema. Il-Kristjan jinaraf għaliex jgħix fl-indiema, kontinwament jimxi fl-indiema. U ċoħe dar lejn Alla.
u ċoħe ta' daru għadnub, u ċoħe jobot u jistmel u ma jaħmilx kwalunkwe diżubbidjenza lejn Alla. Anzi jixtieq li l-Alla jonoraħ u jsebħu u joġbu f'kollox. Dik hija l-indiema. Però naraw nies illi jagħtu l-impressjoni illi huma Kristjani, xmun is-saħħar wieħed minnhom. Filippo saħansitra għamdu u Luqa jgħidilna dan emmen għax l-iskrittura tuża dan il-lingwaġġ. Emmen, però aħna rridu mbagħad naraw hija fidi vera jew fidi falsa. Tajjeb, dana emmen dan il-xmun u wara li ta'ammed baqa' ma' Filippu u staġeb billi ra l-mirakli u l-eliem li kienu jisiru. U saħansitra imbagħad jinkixef il għaliex aktar tard meta rom l-apostli qegħdin poġġu dejhom fuq in-nies u jirċievu l-Ispiritu Santu. Xmun qabesu qalilhom ħaddikom il-flus, ħallaskom, u għatuli din is-seta biex jien ukoll ikolli din is-seta mirakoluża. U Pietru qallu ħajn tilfu flusek miegħek għax inti ħsibt li l-għotja talla tista' tinxtara bil-flus. Int m'għandek sem u lanqas sim f'dil ħaġa għax qalbek mhix sewwa quddiem Alla. Inkixef. Saħansitra Filippu u l-oħrajn għoddewh bħala Kristjan, dan issa konverta, dan huma Muhammad, tista' jkun Muhammad. U Pietru qed jgħidlu inti qalbek mhix sewwa quddiem Alla, indemmela minn dal-ħażen tiegħek dak li kien għad fadallu. Sema l-istorja, wieġeb għalija, tagħmel, għamel ħafna affarijiet sbieħ, ħafna affarijiet tajbin, però l-konverżjoni tiegħu kienet għadha mhix tajb. Pietru qallu għadek m'għandimx, għadek inti għadek itlob l-Alla biex forsi l-ħsieb ta' qalbek jinħafirlek, kien għad m'għandux maħfra minn għand Alla. Għaliex għax ma kellux indiema. U Ġesu jgħidilna li jekk intom ma tindmux, tintilfu l-kol bħalhom. Għax tajt il-ħaddieħor kemm hu ħażin u kemm hu irreverenti u kemm hu idolatra. Nibdew minn nfusna. Jien indimt, mhux indimt 25 sena ilu u llum ma tafx fejn. Le, jekk indimt 25 sena ilu għadek tgħix fl-indiema illum il-ġurnata. Għax l-indiema li jagħtina Alla tibqa'. Mhux tiżvinta, mhux tixxotta, mhux tidbiel, mhux tiġi fix-xejn. Tibqa' tgħix fl-indiema. U dik allura hija l-evidenza li verament il-konverżjoni tagħna hija waħda tajba u aċċettabbli quddiem Alla. Ħantikom raġuni oħra illum il-ġurnata jeħtieġ insemmuha biex niddistingwu bejn konverżjoni nofs leħja u konverżjoni tajba. Din l-idea illi wieħed jista' jirċievi l-Ġesu bħala Salvatur u din hija xi ħaġa sempliċi, m'hemmx komplikazzjonijiet, ġieli jużaw l-illustrazzjoni li jaqbilek ikollok insurance kontra l-infern, sempliċement taċċetta l-Ġesu bħala Salvatur tiegħek, xi trid iżjed. Ma tiswilek xejn, mhix komplikata, kemm tajt talba, kemm tiffermawek. Din hija ereżija illi ħarġet mill-qiegħ tal-infern. Li taċċetta lil Ġesu bħala s-Salvatur tiegħek. Imbagħad forsi għaddi żmien u tibda tikkonsidra tridux ukoll bħala s-sit tiegħek biex jikmandalek ħajtek u jidderġiku. Qegħdin tindunaw illi l-Kristu qed naqsmuh min-nofs. Kristu sħiħ. Jew tirċevih kif inhu sħiħ u kif pritkat mill-apostli tiegħu. Jew m'għandek il-Kristu xejn. Miljuni ta' nies illum huma mqarqa u jaħsbu huma konvertiti għax jgħidu jiena rċevejtu l-Ġesu bħala Salvatur tiegħi. U għadhom fl-adulterju, għadhom jimbroljaw in-nies, għadhom jikdbu, għadhom jidaw, għadhom jitkellmu pastas, għadhom jagħmlu tal-affarijiet kollha. Imma għandi l-Ġesu bħala Salvatur tiegħi. L-insurance għamilta. Dak is-sens irreverenti, b'dak is-sens li l-Ġesu se nieħu, se nakkwista dak li għandi bżonn minn għandu, x'għandi bżonn il-maħfra.
U nibqa' ngħix le Ġesu jekk ħajsalvak mill-ħtija tad-dnub u mill-prattika tad-dnub. U għada pitada wkoll mill-preżenza tad-dnub meta jgħidu bil-ġenna miegħu. Aħna rridu solliv mill-affarijiet li qed ikidduna. U solliv immedjat. Bħal dak l-anzjan li mar il-ċentru tas-saħħa sab it-tabiba u għalli la tabiba, allura għandi tarrixa hawnhekk, għandi qisha sola. Il-tabiba għaltlu mixen speċjali, inti ktib mistura u jgħaddilek. Qabel ma ħarġ għaltlu dal-aħħar kien hemm xi affarijiet oħra li kienu qegħdin jinkwetaw għalila bedatin il-mejt darba ħasna ħażin għal 5 minuti u nħossawk qed juġani. Il-tabib għatlu żomm, ġi dħol, poġġi bil-qiegħda. Ħanagħmellek karta ħanieħdok l-isptar. Ħalli nibgħatek l-isptar. Aħna nagħmlu bħal dak ir-raġel. Immorru għax hawnhekk qed ikrid hawnhekk għand is-sola. U ninsew dak li huwa verament gravi. Il-maħfra sabiħa. Il-maħfra sabiħa minn għand Alla. Imma Alla jrid jagħtik aktar mill-maħfra. U jekk ħajtik il-maħfra, dik il-maħfra hija marbuta mal-affarijiet l-oħra kollha. Hija impossibbli il tirċievi Ġesu bħala il-Salvatur tiegħek mingħajr ma jkun ukoll is-sit tiegħek għax Ġesu hu s-sit. Alla iddikjarah binalla bis-seta bil-qawm mill-mewt tiegħu. Hu s-sit. Hu li mgħallem tiegħek. Jekk m'intix ħadd irċevih bħala li mgħallem tiegħek allura ma jgħodx għalik. Mattew 13, vers 20. Jgħidilna dak li jinżera fil-fard bil-blat u dak li jisma' l-kelma u bil-ferħa mill-ewwel il-aħħa dan hu tip ta' bniedem li għandi bżonn il-maħfra u nixtieq li Alla jaħfirli. Jirċevija bil-ferħa imma ma għandux eruq fih innifsu u li jżomm għal ftit ta' żmien. Jagħmel xahar, sena, 10 snin, meta jinqala l-għali jew il-persekuzzjoni minħabba l-kelma jitfixkel malajr. Jitfixkel għaliex? Il-għaliex m'għandux verament lil dak illi Alla batu biex ikun il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Qatt ma xorob dak l-ilma li Ġesu lis-Samaritana qalilha illi mi jixrob minn dan l-ilma ma jieħduhaax qatt aktar. Huwa bniedem ta' fidi temporanja. Fidi għal ftit ta' żmien. Għaliex għal ftit ta' żmien għax hu ħoloqa fih innifsu dil-fidi. Meta aħna nafu illi l-fidi vera u hija don minn għand Alla. Jagħtijilna Alla. Isostnijilna Alla. U l-istess Alla wkoll jimmotivana biex nimxu fil-modija tiegħu tal-indiema u tal-qdusija. U allura din l-idea li nirċievi Ġesu bħala Salvatur ma bħat hemm option. Tista' wkoll aktar tard tirċevih bħala sit ma mhux bil-fors inti xorta salvat. Din hija din id-dottrina jeħtieġ nikkundannawha b'kull qawwa u mingħajr kompromess. Għax inkunu qegħdin nikkalpestaw lil Sidna Ġesu Kristu. Ġesu huwa Salvatur sħiħ. Mhux biss jagħtik il-maħfra, magħha jagħtik it-taqdis u magħha jkoll iwasslek għal glorifikazzjoni eterna. L-aħħar raġuni għala jkun hemm konverżjonijiet ta' parsi. Konverżjonijiet nofs leħja. U daħ tifhmu naħseb jiena meta ngħidu il-fidi ta' xi nies li jkunu interessati fil-fidi Kristjana. Dik il-fidi tagħhom tkun msejsa fuq il-karizma jew il-karattru stupend ta' dan il-predikatur famuż. U għandu jkunu marbutin miegħu u mhux ma' Kristu. Dabba kont naf wieħed u kull darba niltaqa' miegħu għax il-pastor u mhux ħansemmi ismijiet kemm jaf jippriedħu, kemm nieħu pjaċir nisimgħu u kemm u dejjem il-pastor u jsemmi ismu l-pastor u jiena f'qalbi kont ngħid dan ir-raġel qatt jaqa'. Dan ir-raġel qatt infittxu u ma nsibux. U hekk ġara. U ma kienet sorpriża għalija. Ma kienet sorpriża xejn għalija. Bibja tgħidlek.
Illi l-fidi tagħna ma nistgħux insejsuha fuq bnedmin bħalna li huma tafal bħalna. Il-fidi tagħna tkun msejsa fuq il-qawwa tagħna. 2 Korintin 4 vers 7 jgħid innekara. Pawlu jitkellem jgħid aħna għandna dat-teżor tal-Vanġelu fil-ġarar tal-fuħħar. Anke l-Apostlu Pawlu għal jien xien. Paragonat mal għal jien minn xejn. Apollos x'inhu laqas minn xejn. Min jiżra mhu xejn, min isaqi mhu xejn, huwa Alla li kabbar illi hu kollox. Allora jgħid aħna għandna dan it-teżor fil-ġarar tal-fuħħar biex il-kobor ta' din is-seta tkun talla u mhux tagħna. Talla. U meta n-nies jassoċjaw ruhom mal jgħidu li huma konvertiti u jgħidu li huma jemmnu l-Vanġelu għax u Alla ħares ma jkollix dak il-pastor u Alla ħares ma ħadd tfixkolu ta'. Għaliex il-fidi tiegħek mibnija fuq art imreda. Flok fuq il-blata tagħna sidna Ġesu Kristu. L-istess Pawlu l-Korintin għalilhom illi uża il-metodu tiegħu, il-metodu li kien juża. Pritkar sempliċi, pritkar bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, minna ma juża tricks, minna ma juża gimmicks, minna ma juża psikoloġija. Sempliċement ixandar il-kelma talla. Għaliex jagħmel hekk? Biex il-fidi tagħkom ma tkunx fl-erf tal-bnedmin, imma tkun fil-qawwa talla. Mela jekk hemm xi ħadd tista' tkun inti nnifsek ukoll illi qed tmur fit-tali knisja għax hemm it-tali predikatur għal dik ir-raġuni u għad attent għax jista' jkun il-konverżjoni tiegħek hija waħda falsa. Mhix mibnija fuq Sidna Ġesu Kristu. Tkellimna ħafna fuq konverżjoni tfolot, konverżjoni nofs leħja sejjaħtilhom jiena. Allora kif tkun il-konverżjoni vera? Ħalli provaw niddeskrivuha. Waħda mid-deskrizzjoni l-isbaħ u anke impressjonanti insibuha fl-ewwel Tessalonkin kapitlu 1. Fejn Pawlu jibda biex jgħidilhom lit-Tessalonkin aħna nafu l-aħwa maħbubin, illi maħbubin minn Alla, illi intom maħturin, intom magħżulin minn Alla. U kif jaf li huma magħżulin minn Alla? Minn mar u ara fil-tip tal-ħajja l-ismijiet tagħhom, kif jaf li huma magħżulin minn Alla? U jgħidilhom għax meta x'għandan il-Vanġelu konvertejtu. Ara x'tip ta' konverżjoni hi però? U tajb naraw din hija l-konverżjoni tagħna jew le? Għax l-Evanġelju tagħna ma ġikomx bil-kelma biss. L-ewwel ħaġa bil-kelma biss. Il-inti smajt u qisu qatt ma ġara xejn. Le, allura ma ġikomx bil-kelma biss, imma bis-seta wkoll u bl-Ispiritu Santu b'konvinzjoni sħiħa. Kontu konvinti, id-dnub tagħkom inkixef qudiemkom, beda jdejjaqkom, ma ħmiltuhx iżjed, ridtu taħilsu minnu. Bħalma tafu intom ukoll xirġiel konna fostkom għal ġitnakom u intom sirtu tixbħu lielna. It-tieni marka tal-konverżjoni, meta l-bniedem verament jikkonverti, jitqaddes. U ċoħe il-vizzijiet tiegħu jibdew jitbielu u jibdew jinxfu u jibdew jisparixxu u minflokhom irawhem dak il-virtujiet tal-imħabba, tas-sabar, tal-paċenzja, tat-tjieba, tal-manswitudni, tal-fedeltà. Jibda jsir bniedem li jiġbħal Kristu, intom sirtu tixbħu lielna u lil mulej billi lqajtu l-kelma b'ħafna niked bil-fatt tal-Ispiritu Santu. Konverżjoni vera tinaraf illi avolja jkollok tħallas prezz. U avolja titlef l-impjieg tiegħek. U avolja ħbibek jitilquk, inti taf li d-dinja triali issa. U jiġri x'jiġri ħatimxi fiha. Intom dil-kelma għallilhom il-qajtuha bil-ferħ f'ħafna afflizzjoni il-kelma, minn kell persekuzzjoni, minn kell li sħabkom, rabatkom, ħbibkom, daru kontrikom, għax ma bqajtux fil-paganizmu qed jgħidilhom, imma ħaddantu lil Ġesu Kristu bħala il-Salvatur tagħkom u s-Sid tagħkom.
intom xorta waħda dan għamiltuh bil-ferħ tal-Ispiritu Santu. U hekk sirtu eżempju għal dawk kollha fil-Maċedonja u fl-Akkajja li jemnu. Għax minn għandkom dwiet il-kelma tal-mulej, mhux biss fil-Maċedonja u fl-Akkajja, imma xterdet ukoll ma' kullum kien. Kif tingħarf konverżjoni vera? Konverżjoni vera hija meta jiena smajt u lqajt l-Evanġelju. Dak l-Evanġelju huwa tant sabiħ, huwa tant eċitanti għalija, li mhux biss għalija jottu ukoll għal ħadd ieħor. U allura kemm qed inti tgħaddih il-ħadd ieħor u indikazzjoni il-konverżjoni tiegħek hix ġenwina jew le. Jekk inti tgħid u qabel kont Kattoliku, issa sirt Evanġeliku u ħobżi maħbus, żejti fil-kus, kazek. U ma jimpurtakx minn nies mitlufa ta' madwarek, x'tib ta' konverżjoni dik? Kemm qed tiswilek? Pawl għalilhom il-fidi tagħkom xterdet ma' kullum kien. Għax huma stess jgħidu fuqna x'daħla kellna fostkom u kif dortu lejn Alla mill-idoli. Emmi il-konverżjoni illi iddule Alla fejn qabel kont ta' tiħdarek, indifferenti leħ, ma jimpurtakx minnu, tfittxu meta għandek bżonn xi ħaġa, xi fejqan, jew xi daqsxejn komfort. Pawl qal intom dortu lejn Alla mill-idoli. U l-idoli tagħna llum il-ġurnata forsi mhumiex statwi tal-ġebel jew tal-injam, imma l-idolu tar-rejba, l-idolu tas-supervja, l-idolu tal-gburija, l-idolu ta' jienu jien biss. Pawl qal intom dortu lejn Alla mill-idoli biex taqdu l-Alla ħajju veru. Biex taqduh. Biex il-ħajja tagħkom tkun ħajja ta' il-sira ta' Alla. Tiftakruha? Il-konċett ta' il-sira. Aktar minn qaddej, aktar minn serf, illi jien marbut malla biex nagħmel ir-rida tiegħu. Konverżjoni vera tidher ukoll Pawl jkompli jgħidilhom intom qegħdin tistennew mis-sema l-libnu. Konverżjoni ġenwina iva tagħtik tama u dik it-tama tkun ġenwina. U dik it-tama ma tiddeżappuntakx. Imbagħad iva nistennew mis-sema l-libnu li hu għajmu bellimwiet Ġesu illi ħlista mill-għadab li ġej. Meta ħajtek hija dit-tip ta' konverżjoni, tajjeb, meta inti tort mill-idolatrija, ħaddant il-Ġesu, tittobdieħ, titixxandru ma' ħadd ieħor, qed timxi fl-imħabba, imbagħad iva, it-tama tiegħek tkun waħda ġenwina. It-tama tiegħek. U allura hemmhekk imbagħad tajjeb illi aħna nirringrazzaw l-Alla kuljum illi aħna dan it-tip tagħna dit-tip ta' konverżjoni. Fatti Pawli jibda l-ittra tiegħu billi jgħidulhom nizzaħħaj l-Alla kull ħin għalikom il-koll. Insemmukom fit-talb tagħna x'niftakru bla għedu fil-ħidma tal-fid tagħkom, il-taħbit tal-imħabba, is-sabar tat-tama f'Sidna Ġesu Kristu. Għadha xejn. Il-min qed jgħidulhom proset għax intom użajtu moħħkom u għamiltu l-almu tagħkom. X'hemm minn dan? Pawlu qed jitkellem nies konvertitu qed jgħidulhom jiena ningrazzja l-Alla. Għaliex? Għax Alla ġibitkom lejh. Alla dawwarkom lej. Ġesu jagħmilha ċara. Kull min jiġi għandi jien ma nkeċċiex il-barra. Għand stedina miftuħa. Imma jkompli jispjega ftit wara, jgħid ħadd ma jista' jiġi għandi jekk missier ma jiġbdux u jiena nqajmu fl-aħħar jum. Il-konverżjoni vera hija meta l-missier jiġbdek bis-set omnipotenti tiegħu biex jieħdok għand Ġesu biex fih u fih biss issib il-ħajja f'kull sens. Ġustifikat, maħfur, mifdi, mod il-ħajja eterna, imqaddes għalih, b'tama illi meta jerġa' jiġi Ġesu jarfek bħala il-qaddej tiegħu. U allura jekk forsi minn dal jattilkom dal-għodu inkxift miegħek innifsek u tajt qed ninkwieta għax jidirli li vera, l-konverżjoni tiegħi mhix waħda vera, mhix waħda ġenwina. Tla tisserħan irruħek qabel ma tkun ċert illi verament ikkonvertejt. M'hemm xejn xi fixklek, ħlief id-dnub tiegħek. Xejn, da parti Alla qed jgħidlek dur lejja u tkunu salvati, truf kollha tal-art, int min int fejn int, f'liema żmien qed tgħix, Alla qed jgħidlek dur lejja. X'qed iżommok mill-dnub tiegħek. Dan huwa l-verdett, Ġwanni 3:18, dan huwa l-verdett id-dawġi fid-dinja ma n-nies ħabbew id-dlam
aktarx mid-dawl għax l-emel tagħhom kienu ħżiena. U Ġesu jaċċertana illi iva meta mmorru għandu jagħtina l-maħfra u maħħaxtina wkoll mur u tidnibx aktar. Tidnibx aktar. U dik il-ħajja ta' li qegħdin nevitaw kwalunkwe ħażen fil-waqt li nfittxu komunjoni u xirka ħelwa malla tkun l-aqwa indikazzjoni li aħna l-oġġetti tal-ħnina tagħna, reċipjenti tal-miżerikordja tiegħu. Illi aħna ta' bilħaq Alla jafna bisimna. Is-sis tal-Alla huwa ċar u għandu dil-iskrizzjoni. Alla jaf il-dak li huma tiegħu. Jafhom u jafhom bisimhom. U dawk li jinvokaw l-isem tas-sit ħajjitbedu mill-ħażen. U dik tkun l-aqwa indikazzjoni li inti ta' bilħaq konvertit. Meta inti qed titbiegħed mill-ħażen u tfittex li tonora lil Alla kull ġurnata illi hu jagħtik. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved